Bonġu lil kulħadd, l-għadwa tajba. Jiena jisimni Patri Joe Cilja, Patri Dominikan. Għamilt ħafna żmien bħala kappellan fil-parroċċi tagħna Dominikani ġewwa il-Belt, Valletta u anki ġewwa l-Kunvent tan-Nazzarenu ta' Slima fejn fil-fatt bħalissa qiegħed preżentament ma' komunità ta' ħwa patrijiet illi qegħdin 6 flimkien ngħixu il-ħajja Dominikana u l-ħajja reliġjuża. Huwa ta' sodisfazzjon kbir li llum ġejt hawnhekk ħalli bl-għajnuna t'Alla u bil-grazzja t'Alla niċċelebra din l-Ewkaristija flimkien magħkom ilkoll. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum it-2 ta' Frar il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-preżentazzjoni tal-Mulej Ġesu fit-Tempju, jew kif nafu aħjar tradizzjonalment il-festa tal-Gandlora. Barra minn hekk illum ukoll il-Knisja tiċċelebra jum il-ħajja konsagrata. Dik il-ħajja ġifieri illi jgħixu il-patrijiet u s-sorijiet ġewwa l-kunventi bħala xhieda quddiem id-dinja tat-twemmin tagħhom u l-fidi tagħhom f'Alla. Xieraq fil-bidu għalhekk ta' din l-Ewkaristija mqazza narfu illi aħna l-koll midin bi u nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob illi mqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Peress li llum hija festa importanti fil-Knisja ngħidu il-Glorja. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art il-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll inkunu ippreżentati quddiemek b'ruħna safja. Dan kollu mulej nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-Mulej Alla. Arawni, se nibgħat il-messaġġier tiegħi iwitti triq qudiemi u jasal minnu fih fit-tempju tiegħu is-sit mistenni minnkom. U dan l-anġlu tal-patt li intom imxen għalih
dal-waqt ġej. Hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Min se jiflaħ għal-jum il-miġġa tiegħu? Min se jżomm fuq riġlej ħaddera tiegħu? Għaxu bħan-nar tal-ħaddied, bħas-soder fin tal-ħassiela. Jintefa' bil-qiegħda ħajdewweb u jnadda fil-fidda u jsaffi u jirfina n-nisel tal-Levi bħalli kieku deb u fidda. Huma mbagħad jersu quddiem il-mulej b'offerta xierqa. U ssir toġbu lill-mulej kull offerta ta' art Ġuda u Ġerusalemm bħal fi żmien imbiegħed, bħal fi snin ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħar lill-Alla. Ngħidu flimkien il-mulej u s-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Intrefgħu bibien. Infetħu intom bibien ta' dejjem. Ħalli jidħol is-sultan tal-glorja flimkien. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Minu dan is-sultan tal-glorja? U l-mulej tal-eżerċiti. U s-sultan tal-glorja flimkien. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Meta lqilhom iż-żmien għat-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Musè, ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Bħalma hu miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwieled l-ewwel wieħed jiġi ikkonsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju par gamim jew żewġ bċiċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun. Dan kien raġel ġust u tajjeb u kien jistenna il-faraġġ ta' Iżrael u l-Ispirtu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu li ma kien se jara il-mewt qabel ma jara lill-Kristu tal-mulej. Ġimela fit-tempju mqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri ġibu tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u ħadu fuq dirajh birek il-Alla u qal: Issa, Osit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għaliex għajnejja jaraw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjejt għal popli kollha. Dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal il-Marija ommu: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal u jmeruh. U intu kol min-naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek, ħalli jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna, bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Din kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa, u mbagħad baqgħet armla. Sakemm kellha 84 sena ma kienx titwarrab mit-tempju. Lejlu nar taqdi fis-sawm u fit-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet tfaħħar il-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej,
reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom Nażaret u t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jintela bil-għerf u l-grazzja t'Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju jħafru d-nubitna kollha. Kif għad fil-bidu llum qegħdin nagħmlu din il-festa għażiża, l-preżentazzjoni tal-mulej Ġesu fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Din il-festa tiġi eżatt 40 jum wara il-festa tal-Miliet. Kif ukoll hija wkoll tħejjina għal dak li se niċċelebraw kważi 40 jum ieħor, il-festa tal-Għid il-Kbir. U allura din il-festa tiġi propju bejn il-festa tal-Miliet u l-festa tal-Għid il-Kbir. Kważi eżatt fin-nofs ta' bejniethom ta' dawn iż-żewġ festi kbar. Donnu hekk il-liturġija tal-lum trid tfakkarna kemm fil-passat sabiħ li għaddejna fil-festa tal-Miliet imqaddes. Kif ukoll tħejjina wkoll għall-futur dak li se niċċelebraw minn hawn ftit żmien ieħor li hija kif diġà għadt il-festa tal-Għid il-Kbir. Anki wkoll l-liturġija tal-lum tippreżentanna kważi biex ngħidlek dak li huwa preżenti f'din il-festa li qegħdin niċċelebraw. Giuseppi u Marija illi joffrulna ġrajja ta' mħabba u ta' tama. Bil-bambin Ġesu li jiġi offrut lill-Alla bħala id-dawl tad-dinja. Ġifieri din il-festa li qegħdin nagħmlu hija festa li tfakkarna fil-passat, fil-preżent u fil-futur. Anki donnu hekk in-natura u l-ambjent ifakruna wkoll f'dawn it-tliet aspetti. Għaliex għalkemm għadna qegħdin inħossu l-qilla tax-xitwa u l-kesħa illi qegħdin noħossu bħalissa, però donnu xi ħaġa qiegħed jinbidel u qed jippreparana wkoll għal dak illi se ngħaddu minnu fir-rebbija. Għaliex il-ġurnata bdiet titwal, id-dawl issa qed ingawdu iktar matul il-ġurnata, anki l-ambjent, is-siġar u anki l-pjanti illi bdew donnom ftit joħorġu il-weraq ġodda u anki l-fjuri, insomma ftit jiġifieri qegħdin nistennew xi ħaġa sabiħa wkoll f'dan iż-żmien li ġej fi żmien tal-Għid il-Kbir. Xmun fil-Vanġelu tal-lum u l-profeta Malakija fl-ewwel qari tal-lum juruna kemm għandhom tama kbira fil-wediet li għamlilna l-mulej. Mhux biss imma xmun illum din it-tama jara titwettaq fiżikament billi jilqa' f'dirajh lill-bambin Ġesu. U joħroġ b'dik l-innu sabiħ, aħna bil-Latin ngħidulu l-innu nunc dimittis, illi lill-Alla l-imbierek jgħidlu issa osit issa tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għandna wkoll il-profetessa. Ftit forsi nafu fuqha, però l-Vanġelju jgħidilna illi għamlet xi ftit żmien 7 snin miż-żewġa mbagħad romlot. Imma wara li romlot għaddiet ħajjitha titlob u taqdi fit-Tempju. Sakemm ukoll kienet qed tistenna il-Messija lil Ġesu. U anke meta ratu żgur illi ferħet u komplit taqdi l-missjoni tagħha fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Marija min-naħa l-oħra anki llum fil-Vanġelu. Marija tippreżentanna wkoll bħal Anna. Turina taf xi tfisser il-dbatija u anki t-telfien. Marija illi waqt li kienet taħt is-salib tiftakar f'żewġ okkażjonijiet fil-ħajja tagħha. L-ewwel l-aħbar sabiħa li għamlilha l-Anġlu Gabriel, imma tiftakar ukoll f'dak
illi Alla xmun illum meta ppreżentat il-bena Ġesu fit-Tempju, illi għamilla din il-profezija. Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal u jmeruh. U intu kol min-naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek. U waqt li kienet żgur taħt is-salib Marija ftakret f'dan il-kliem li Alla xmun. U aċċettat verament il-missjoni tagħha biex tkompli ma' Ġesu tgħinu ħalli jwettaq il-missjoni tiegħu ta' fidwa u salvazzjoni għal bnedmin tad-dinja kollha. Għalhekk l-aħwa din il-festa tal-lum anki wkoll tfakkarna biex nitolbu ħafna l-mulej ħalli ħafna żgħażagħ ukoll wieġbu għas-sejħa illi jagħmilhom biex jimxu warah iktar fil-qrib fil-ħajja reliġjuża u konsagrata ħalli fid-dinja jkun hawn verament nies bħal xmun u bħal Anna illi jkunu xhieda tad-dawl għaliex Ġesu u Marija llum ippreżentaw lil Ġesu bħala id-dawl tad-dinja. U aħna fil-missjoni tagħna wkoll flimkien magħkom l-insara kollha l-lajċi kollha irridu nippreżentaw il-Ġesu bħala d-dawl tad-dinja kollha, l-iktar mod speċjali f'din id-dinja li qegħdin ngħixu fiha, dinja li sfortunatament qiegħda tersaq ħafna lejn id-dlamijiet tal-mewt u tad-dnub. Ejju issa flimkien noffru dawn it-talbit tagħna lil mulej persważi li huwa se jismana x'aħna konvinti illi dak li jgħidilna Ġesu iseħħ kull meta niċċelebraw mhux biss l-Ewkaristija ma anke wkoll ħafna ċelebrazzjonijiet oħrajn fejn hu jgħidilna fejn hemm tnejn jew tlieta miġburin f'ismi jiena nkun f'nofskom. U għalhekk mulej illum nixtieq illi nitolbok ħafna għall-Knisja li hija aħna. Nitolbu ħafna għall-Papa b'mod speċjali fil-missjoni tiegħu ta' Raj bħalissa wkoll anke fil-vjaġġ tiegħu li qiegħed jagħmel. Nitolbu ħafna biex huwa jkun verament sinjal għall-bnedmin tad-dinja kollha ħalli jaraw fil-Knisja imwaqfa minn Sidna Ġesu Kristu dak li jgħidilna l-Konċilju Vatikani t-tieni li għandha tkun sinjal ta' tama u fiduċja għal bnedmin tad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nixtieq illi nitolbu ħafna wkoll għal mexxejja kollha tad-dinja. Mod speċjali anke nitolbu ħafna għal mexxejja ta' pajjiżna biex inti mulej tnebbaħhom ħalli jkunu verament nies illi lesti illi jiftakru illi kull seta ġejja minnek. U s-seta illi tiġi minnek mulej bija aħna rridu nġibu verament il-ġustizzja l-imħabba u l-għaqda bejn il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nixtiequ nitolbuk ukoll illum għal dawk in-nies illi se jgħaddu ġurnata kera fil-ħajja tagħhom. Ġurnata ta' tbatija, ġurnata fis-sodod, ġurnata illi forsi huma qegħdin iħossu illi ħadd ma jħobbhom. Ħafna nies illi forsi qataw qalbhom mill-imħabba tagħha. Tolbu għalihom mulej biex inti tqawwilhom qalbhom u timlihom bil-faraġġ tiegħek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll li qegħdin nassistu għal din il-qudiesa għal din l-Ewkaristija mqazza biex inti mulej tnebbaħna kif aħna wkoll permezz tal-emejjel tal-ħajja tagħna ta' kuljum inkunu xhieda tad-dawl tiegħek li inti trid twassal lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett mulej nitolbuk għall-mejtin tagħna kollha, aħna nirrikmandawhom lilek mulej għax nafu li inti se ssalvhom u twassalhom fis-saltna tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet li aħna minnilek fil-faqar tagħna, inti taf mulej li aħna ma nafux nitolbu. Imma aħna persważi mulej li inti mhux biss tisma' dan illi tlabnik imma tatina ħafna iktar milli qatt nobsru. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbuħuti jitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. Mulej inti rid li ibnek il-waħdini joffrilek lilu nnifsu bħala l-ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa' nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek għat-tiġdid tal-istess sagrifiċċju. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħar il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Huwa tassew sewwa u xieraq mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Huwa tassew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien imberkuk, infaħruk u nroddulek ħajr. Illum l-iben tiegħek li hu miegħek minn dejjem u għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispirtu Santu urih qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti battilna u flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu, kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u mas-saċerdoti ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebq tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' San Giuseppe mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ieħu tritobbu flimkien it-talba żiża li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk daflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Għafrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la d-daħalniex fit-tiġrib, iżda l-Islam id-deni. Eħlissa nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tijak il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti għati l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Mulej, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf Talla, itneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla, itneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Il-ġisem fil-kim maddem ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu tolbok nitqarbina bil-ġisem u dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, id-dan tiegħek tkun jħarsimni fejn għanta ruħ ta' ġismi. U tidannu Ġesu l-ħaruf Talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk juma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix jidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u jiena nkun infejqa. Il-ġisem Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbina mqazza li għamilna mulej temm fina l-milja tal-grazzja tiegħek, kif temmejt ix-xewqa ta' xmun il-ġust, bħalma hu ma rax il-mewt qabel ma laqa f'diraħ il-Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu il-mulej u nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Għala tagħna smattar tagħna ħlejn u għafmana, glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u rillinti omna, għalik smattar tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u kontemplaw l-ewwel misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missirna li jinti fis-smewit tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titin kif issemek da fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, Umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u rillinti omna li kismat tabtana, dak li twilet għalina li kun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u kontemplaw it-tieni misterju minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smewit tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun rind kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm inti fost in-nisa, umberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija
mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima ur inti omna li kisma talb tagħna Ġesu retalina li tkun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubitna nisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwi kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontemplaw it-tielet misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt Natalla u sejjaħ għall-indima. Missirna li jinti fis-smewit titqaddis ismek tiġi salt natik ikun li jinti fis-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna d-dubietna bħalma nafru mnuħati għalina la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima ur inti omna għalik isma talb tagħna Ġesu twetalina li tkun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u kontemplaw ir-raba' misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewit titqaddis ismek tiġi salt natek ikkun li jinti fis-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma nafru minuħati għalina. La daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm irkenti fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija
emergenti vostri nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, emergenti vostri nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, emergenti vostri nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, emergenti vostri nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uril inti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu twilet għalina li dikun benti għabħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna, għalisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbiħ kolla, specialment il-dawk li għandhom zon tal-għanina tijak. Nikkonsidraw l-kontemplaw l-ħames misterju minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija bħala t-tifkira tal-għajt. Missirna li jinti bismewid għaddis ismek diġi saltnatek ikun rin kif semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, l-addaħannix fit-tġrib isteħlista mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uril inti jomna, għalek isma talbtana, Ġesu li twilet għalina li dikuni benti għabħanna. O Ġesu tija għafrinna d-nubitna, għedisna minn nar tal-infern, u l-ġena l-erwiħ kolla, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tijak. Salve Reġina, slima lik sultana, taħnina ħajja ħlewa u tamatana, slima lik li lek inajdu, għalli xaħna turrufnati u li teva. Li lek nitniedu, aħna u li nibku nolfu fidan l-witta dmuħ. Ejja mela avokata tana, daw għallejna dawk l-għajnejn tijak taħnina, u urina wara dan turrufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tijak, u ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jinti bismewid għaddis ismek tiġi saltnatek, ikkull dirrin kif semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tġrib iżdeħlista mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak mirkinti vostri nisa, unberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier li liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju. Missirna li jinti fismewid għaddis ismek tiġi saltnatek, ikkull dirrin kif semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina,
لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا من الداني آمين. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المليمية كما كنت في وسط النساء ومبارك الفروت تالجوف تياك جيسو. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبي إسا في السياط الموتان آمين. أتيوم مولي المستريح تديم الدو تديم يدفوق يستريحوا في السلم. آمين. مولي هنينا مولي هنينا كريستو هنينا كريستو هنينا مولي هنينا مولي هنينا كريستو اسمانا كريستو اسمانا كريستو القتال بتاعنا كريستو القتال بتاعنا بالسيرة ترنالا هنا لينا بنالا اللي في بداية الدنيا هنا لينا سبيرتو قدس الله هنا لينا تريتام قدس الله ويهد هنا لينا قدس ماريا اطلب علينا قدس أم الله اطلب علينا قدس شبة تشبيبيت اطلب علينا أم تا كريستو اطلب علينا أم الكنيسيا اطلب علينا أم تالهنينا اطلب علينا أم تالجراتسيا تالا اطلب علينا أم مشبة اطلب علينا أم التامة اطلب علينا أم لزيت صافية اطلب علينا أم لزيت النظيفة اطلب علينا أم بلاتبة اطلب علينا أم لتسخق المحبة اطلب علينا أم تلاجب اطلب علينا أم تالبرير الطيب اطلب علينا أم تمن هلقنا اطلب علينا أم تمن سلفانا اطلب علينا شبة كله قاقل اطلب علينا شبة لتسخق كل قيمة اطلب علينا شبة لتسخق كل فهرية اطلب علينا شبة كله كستا اطلب علينا شبة كله كنينة اطلب علينا شبة ديم مربوطة مالة اطلب علينا مرة القدسية اطلب علينا ترون تالرف اطلب علينا بدو تالفرختانا اطلب علينا أمارة الإسبيرتو السانتو اطلب علينا أمارة كل غراتسيا اطلب علينا أمارة كل طيبة اطلب علينا وردة ميستيكا اطلب علينا توري دافيد اطلب علينا توري لافوريو اطلب علينا دار الديب اطلب علينا أركة الربطة الجديدة اطلب علينا بيب السما اطلب علينا كوبة فيلودو اطلب علينا صحة المرضى اطلب علينا كنت المدنبين اطلب علينا فرج تالإمigranti اطلب علينا فرج تالإمنكتين اطلب علينا عينونة تالإنسارة اطلب علينا سلطانة الأنجلي اطلب علينا سلطانة الباترياركي اطلب علينا سلطانة البروفيتي اطلب علينا سلطانة الأبوستلي اطلب علينا سلطانة المارتري اطلب علينا سلطانة الكونفسوري اطلب علينا سلطانة الفيرجني اطلب علينا سلطانة القديسين كلها اطلب علينا سلطانة منسنا من الأول تبع اطلب علينا سلطانة متلا سما اطلب علينا سلطانة الروزاريو مقدس اطلب علينا سلطانة الفاميليا اطلب علينا سلطانة الباتشي اطلب علينا هروفتالا لتنخي دنوبيت الدنيا اغفرنا نطلبوك مولاي هروفتالا لتنخي دنوبيت الدنيا اسمعنا نطلبوك مولاي هروفتالا لتنخي دنوبيت الدنيا هنا لينا او مولاي اطلب علينا قديس أمالا باش يكون يسوقنا داك لواتنا كريستو نطلبو قاتل لنا قدية تياك مولاي الله نطلبوك لنقاودو دايم الصحة الروح والجسم وبالانترشيسيوني tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjeq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slimarik ħarris tal-fidi u l-arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turroccu, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Bupliu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Diodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina.
jitolbu. U Alla f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatir nitolbu nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek il-glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp għarrus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u qaddisin kollha tiegħu.